اللي كان يعمل داك لقات كاس تاع راجل اللي دخل فراتسيت تاع ويه سانجيريان هو اللي لقات امنت كان لو سيس عمل السيس داكين اسكو كريت اوديك ليكويديتد بودكاست نلقاكم على episodio 15 tal Liquidated Podcast de darbet tabel Malti għaxan għal-kid Demicoli maħna u għetni profa nistama bravo da episodio għamidġu plielkom il-lum by the way għan għarum il-karta għax tanti neċitat li ma nistax niftakarum għallura għan għarum il-karta l-għal wieħed Bold Bishop kunti dunqa ġene sekwa fil-branding taħħom għal 15 il-darba probably għadni għadi ma tkunti dunqa ġene sekwa fil-branding taħħom ċamplu għad għal-Bold Bishop it-raħamima inwassal lilkom biż-żiemel li tridu kollox għall-lentini family kollox it-tieni wieħed huwa big group faċċati tal-ħanut signage banners kollox exhibitions exceptions so exhibitions exceptions l-exception hija jekk ħadd irrepja żiemel skoprejt għax ma tistax u hawnhekk naslu għar-repleb repleb repping ta' karozzi roti kollox ħanvi truck tanker tal-gwerra li trid ċemplu waħda repleb li jmissan għall-Victor Azzopardi Jewelers kien għandu l-arloġġ jien l-lum għandix l-arloġġ u kisret l-Apple Watch ġifri jekk hemm l-iCenter iħarsu lejna. Heh, ċemplulna. Bristo Cafe, Coffee of Choice tal Liquidated Podcast, use code Liquidated Checkout, free delivery, mux shipping, as always. U Jet Freight, mux Jet Freight, għal kull tip ta' land transport services. Dixit fissi. Jet skis. U, għanna għalli għaw. Sibtek l-estate. U għanna sponsor ġrit l-lum li huwa Jet Ski Adventures, wasan l-sajf, morru wikru Jet Ski. Hudu gost, morru sakamuna, batonna ritratti, għalli forsi tena wahda bxej. Thank you, da kollox. Illum għanna ma l-kid Demicoli, kid għandek birra u d-diemek illum ta' Husky Craft Beer. Grazie. X'taħseb? Tajba ħafna ġbitni. Oġbitni ħafna. Aħna l-esti ju. L-esti mill-episodju. Mux għal-birra ġejna. Għal-birra. Illum kif għedtilkom mgerfex, għax ċitat għal-kid. Ejja. Malli tħaltu smajt leħnu għalli Hello Joseph, panikijajt mal-lowel illum, ma nafx għala. Mela kit, inti għall-ammont ta' żmien twil kont tista' tgħid il-face tal-PBS. Issa nbidlet il-karriera, marret direzzjoni differenti darbtej, jew tliet darbiet, jew ħafna drabi insomma. Kif tħossok, kif tħossok? Inħossni bniedem ħieles. Bniedem ħieles imma fis-sens li qed nagħmel dak li verament kont noħlom li nagħmel. Li niddeċidi x nagħmel ma' min irrid naħdem kif inqassam il-ħin tiegħi. X'nagħmel u dak huwa privileġġ. U inexxi li nagħmlu riżultat ta' deċiżjonijiet li ħadd fosthom li naħdem għal 14 sena kważi mal-PBS għax ovvjament il-PBS grat ħafna li fetaħ li beraħ oċean ta' opportunitajiet li ltqajt ma' nies differenti u laqani ma' nies straordinarji li bis-saħħa tagħhom qed nagħmel xi ħaġa li dejjem kont noħlom li nagħmel li kif għedlek nagħmel affarijiet differenti li tuni gost. U l-lum laqas issa ngħidlek x'inhu x-xogħol tiegħi eżatt għax qed nagħmel ħafna affarijiet differenti relatati mal-medja u l-komunikazzjoni ma m'għandix titlu li ngħid isma' inti software developer, inti avukat, inti ġurnalist, illum qed nagħmel ftit minn kollox. Freelancer. Freelancer, eżatt. Ħanibdew waħda mill-bidu. Int ma studjajtx ġurnalizmu, però. Le. Inti bdejt fl-IT. U kif wasalt għall-karriera fil-ġurnalizmu? Mela, naħseb di vera ma toġobniex jien, imma meta jkollok 15-16 sena, tibda tiddeċiedi anke qabel ta' xahar 11 sena tiddeċiedi x'ħadd tagħmel f'ħajtek. U jien kont ma kontx għadni ċert ta' 12-13 sena ma kontx għadni naf x'irrid f'ħajti. Kont għadni nimmaġina li ħan sir kommentatur tal-futbol għax dik xtaqt li nkun f'ħajti. M'għandek il-leħen għal-kommentatur. Għad kellek opportunità tagħmilha? Kelli ma perjodu żgħir ħafna ma fil-water polo għamilta fil-futbol li dejjem xtaqt nagħmel kien hemm ħafna ħjar minni jew min kien jiddeċiedi kien jaħseb li kien hemm ħafna ħjar minni u allura qatt ma kelli ċans. Imma mbagħad irrealizzajt meta kelli 16 sena li di ma stajx nagħmelha full time għax Malta m'hawn ebda kommentatur full time. U allura għalhekk qed lek diżappuntat li kollok tiddeċiedi x'tagħmel fil-karriera tiegħek jew x'ħadd tagħmel b'ħajtek ta' 11, 12, 13, 14 sena. L-affarijiet jinbidlu anke sa 20 sena jinbidlu u jien ta' 16 sena 18 meta spiċċajt minn sixth form qed x'ħadd nagħmel b'ħajti.
essarit niddeċidi. Għamul l-università u għanamel kors ta' l-IG, għamul l-università għanamel kors ta' għallim. Il-sugġetti li rridu jigwidawni konti ġaħaziltum, allura tiġa kun talaqt uħut mill-bibien li stajt nidħol għalihom. U dak iż-żmien kien hawn ġens frenat li tista' tagħmel karriera brillanti li taqla ħafna flus fl-IT. U naħseb ħallejt din l-impressjoni tigwidani, tinfluenzari, u kont għażilt li mur għall-kors fl-IT u gradwajt fl-IT, mal-lowes ibċol fl-IT, imma fl-istess waqt xinġi daħxol fl-IT, kellu l-opportunità li nidħol ġurnalist u għażilt ġurnalist minn kija l-paga u s-salarju kien nofs dak li kont sa naqla kik u għażilt l-IT. Allura kont għamilt U-turn fħajti ta' 22-21 sena, li mażilt il-flus imma mażilt il-passjoni tiegħi. Hemmhekk fejn naħseb irrealizzajt vera x'irrid nagħmel b'ħajti. U kif meta ngħidu ġurnaliżmu sewwa? Jiena ngħid ġurnalista, il-kelma ħażina, jiena reporter kont. Reporter, imma reporter reporting hija branka tal-ġurnaliżmu. Kif tħares tiegħek? Jiena naħseb ġurnalisti jien ma kontx ġurnalist għax ma kontx ninvestiga. Jiena għalija ġurnalist huwa min verament isaqsi l-mistoqsijiet diffiċli dejjem u min jirrapporta u jinvestiga mingħajr verament ma tara wiċċ ħadd. Issa di Malta anka riżultat tal-fatt li kulħadd kważi jafri kulħadd. Għandna ħbieb kollimkien. Na jiena fil-każ tiegħi kważi naf nies issa tul daw l-20 sena li għamilt naħdem ma' entitajiet kollha ma' ħafna kumpaniji tibni xibka ta' network ma' nies differenti. Kulħadd jaf il-kulħadd u diffiċli biex verament irid ikollok stamina kbira biex isma' jiena għada nagħmel storja dwar xi ħaġa ħażina li jkun għamel Joseph Jokin. B'xi mod ħadd tkun tafu jew ta' firxat li għamel. Issa tgħidli ma dak huwa xogħolok jekk inti ġurnalist ħalda li qed tagħmilha. Kien hemm momenti fejn għamilta, imma l-maġġoranza ta' drabi, jekk irid inkun onest miegħi nnifsi, jien kont reporter. Nirrapporta x'qal Joseph, nirrapporta x'qal Kien, imma mhux neċessarjament dejjem saqsejt il-mistoqsijiet li jisma' imma Joseph għax x'i ħadha dik id-deċiżjoni. Ġri twassal il-fatti flok. Jien kont qed nirrapporta. U ħafna drabi l-aħbarijiet hawn Malta, mhux ta' kull stazzjon, mhux ta' kull media, jirrapportaw. Għaw ftit imbagħad mezzi tal-medja li verament jinvestigaw. Għatma tħajart, pero? U għalija, jiena naħseb li l-karattru tiegħi mhux b'saħħtu biżejjed biex inkun ġurnalist investigattiv. Għax hemm differenza bejn ġurnalist investigattiv u reporter. Jien naħseb li jien kont reporter, kont naqra l-aħbarijiet, imma ma jfissirx li kont ġurnalist. Taħseb li hawn nuqqas tagħhom però ħabba dir-raġuni, forsi? Għaw naqqas tagħhom minħabba, number one, l-ewwel kwistjoni hija għax is-salarju u l-pakket finanzjarju illum li huwa kważi priorità għal kull żagħżugħ u żagħżugħa mhux attraenti, li taħdem fil-weekends li mhijiex attraenti, li taħdem sija twal li mhijiex attraenti, li trikollok ħiliet f'ħafna affarijiet fil-każ ta' ġurnalist fix-xandir, irid ikollok idealment kitba tajba bil-Malti u bl-Ingliż. Ikollok sens li tosserva l-affarijiet u mixxejn tara kif tista' tibni storja. Allura hemm ħiliet partikolari, kompetenzi partikolari li jrid ikollok kważi naturali. Fil-kastana jrid ikollok vuċi tipprova li tkun tajba. Jrid ikollok djera idealment li tkun tajba għax qed tidher quddiem in-nies. Allura hemm ħafna fatturi li mhux faċli biex ikun hemm persuna li tkun maġuna b'dawn il-ħiliet kollha u li tidħol għall-karriera li ħa taqla fuq wiċċek. Jekk ħa tkun ġurnalist. Issa. Rar infaħruhom infatti, dejjem ninsibu xi madru. Taħseb li mhux rispettata ma ġurnalist Malta? Ma naħsibx li huwa rispettata għax ħafna nies jiddejqu li jiġu kritikati. Allura inti meta xi ħadd jikkritikak ma tantx toħgost. Meta xi ħadd qed jinvestiga għaliex kienu Joseph stidnu lil kitu ma stidnux lil xi ħadd ieħor. Il-fejbien. Il-fejbien. Qed inġib eżempju frivolu. Imma ħadd intkom tiddejqu kieku,
tejt dwar adam ma kellux fuq xie xaqbat ma naqbat ma marx investiga u jagħmel storja fuq xi ħadd ieħor. Għax kull storja li naraw fil-mezzi tax-xandir, kull storja ħarsu lejha blenti kritika, analitika u jgħidu ma dak il-ġurnalist għaliex beda bdik u mhux bdik. Għaliex staqsa dik il-mistoqsija u mhux dik. Għaliex għaġen l-istorja fuq dik. Għaliex għażel li jiffoka fuq dik il-persuna u mhux dik. U dawn il-mistoqsijiet jien meta nkun qed nara xi ħaġa nipprova inħares lejhom b'dan il-mod ngħid x'interess kellu dak il-ġurnalist fejn irid jasal. Issa ħafna drabi jkun interess ġenwin fl-interess pubbliku. Imma kull mezz tax-xandir dejjem wieħed għandu naħseb ikun ftit iktar analitiku, kritiku, mhux fil-ġurnalizmu biss fil-ħajja. Kritiku f'kull sitwazzjoni dak il-persuna għaliex qed jagħmel hekk. Mhux qed ngħidlek isma' dejjem taħseb fil-ħażin, imma li jkollok dik il-lenti ftit iktar kritika u analitika. U taħseb li nneqsim mill-imparzjalità forsi? U hemmhekk torbot ma' dil-lenti kritika li tittara ċertu affarijiet għax forsi ma jkunx hemm ġurnalisti. Sew forse ħabba l-impjeg tagħhom u mattihom xtort li ma jistgħux ikunu imparzjali se ċertu punt. Naħseb l-iktar li jmexxu naħseb Malta. Politika ġifieri ovvjament wieħed ħaj kritika li naħa. U inti li qed taqra ta' data tajt. Imma hija ħaġa pożittiva at the end of the day din. Pożittiva f'ma' sens li. Hija ħaġa pożittiva li għandek għax daw jinarhom som tfal żgħar sewwa. Ovvjament qed nirreferi għall-medja u hekk tal-partiti. Li wieħed jgħid dan għamel ABC, li ieħor jgħid dan għamel ABC. Ma x'għamel. Ma jekk wieħed għamel ħażin qatt ma jirrapporta, jekk ieħor għamel ħażin qatt ma jirrapporta. Eżatt, jiena fikliem sempliċi jekk qed ngħid li jisma' inti meta tara xi ħaġa, qarbel fejn qed tara, min qed jiffinanzja u għaliex qed tiġi ppreżentata lilek b'dak il-mod. Inti konsumatur. Konsumatur ta' l-aħbarijiet, konsumatur ta' storja li qed taqra fuq il-mobile tiegħek. Inti għandek dritt fil-libertà tiegħek li tistaqsi ċertu mistoqsijiet. Imma xiex dik kidiba, dik kitiba, dik se ta' jevita. Għal xiex qatt jikteb l-isem, dik se ta' jevita. Għal xiex għamel storja fuq dak il-persuna u mhux fuq kien. Issa tgħidli allura fuq kull ħaġa fil-medja rridu nagħmlu għadi, mhux qed ngħidlek hekk, qed ngħidlek li jekk trid nippruvaw nelevaw ftit is-soċjetà tagħna biex tkun ftit iktar kritika anka fil-ħsieb biex inqanqlu ftit il-ħsieb mhux ġast inkunu nibilgħu kollox, naħseb hemm bżonn dan il-litterizmu fil-medja fix-xandir aktar milli rajta dik l-aħbar għax issa moda ġdida. It-titlu biss, naqraw it-titlu. Impactful words, dak iġib il-kliks, ma' vera. U bil-titlu biss minn għalina li rajna l-istorja mbagħad. Hemm ħafna avokati wkoll fuq Facebook, li dejjem semmu. Ġieli ddur inaqgħu l-comments hekk, għax inġieli ddur il-comments u nħaqqata. Tixxukjaru. Li hemm ħafna avokati gradwati fil-comments. Le, ħafna. Dak gradwa qabli. Le, allura le, u x-xenarju nbidel, ġifri bl-evoluzzjoni u bil-mod kif il-medja soċjali ħadet kważi kontroll ta' ħajjitna u kontroll anka ta' dak li nirċievu anka fir-rigward tal-aħbarijiet, speċjalment jiena mill-pandemija law rajt evoluzzjoni sħiħa ta' qliba sħiħa ta' kif in-nies qed jirċievu l-aħbarijiet u jikkonsmaw l-aħbarijiet, naħseb li hija pjuttost inkwetant il-biċċa. Naħseb kulħadd jitfa' mbagħad jara l-fatti wara. X'kienet però l-bidla li rajt? Il-bidla rajt li n-nies issa saru inqas ma jistapportux programmi twal jew aħbarijiet twal. Ġifri kollox irid ikun konċis fl-iqsar preżentat b'mod li jżommhom. Ġifri qabel konna nagħmlu sforz li tagħmel feature għall-aħbarijiet ta' żewġ minuti u daqs hekk u ġġib l-istess nies jidru l-istess filmati. Lejn nies iridu preżentazzjoni li tkun bl-Ingliż għandna kelma engaging li żommhom hemm inħin kollu. U li jkun hekk li anqlek li inti żommok hemm għal dawk iż-żewġ minuti. Illum kważi laqas naħseb intom tindunaw anke bil-mezzi soċjali li tużaw fosthom TikTok illum laqas 15 sekonda n-nies kważi ma jissapportu. Jiġifieri ara kemm ti tkun effettiv f'kien mod kif tippreżenta xi ħaġa fosthom aħbar. Jiġifieri hemm dal-ġirja kontinwa ta' kreattività ta' kif inti ħadd tkun
fuq qoddim ta' din it-telli asfrenata li qed ngħixu għax illum inħin kollu b'tsunami ta' aħbarijiet. Inħin kollu jew informazzjoni. Mhux neqsin da. U aħna ħin kollu jisna drugati għall aħbarijiet u l-informazzjoni fuq Instagram l-ewwel wieħed jiena nfittex informazzjoni ġdida, posts ġodda, fuq Facebook, fuq websites, illum baħar għandna għandna nintilfu f'dan kollu, ġifieri filli anke jiena għandi dil problema li filli tkun qed tagħmel xi ħaġa, tmur tfittex xi ħaġa, mbagħad tintilef tgħid jien ħlejt siegħa infittex l-affarijiet, infittex l-aħbarijiet jew intlift. Ġifieri ara kemm qed niġu għaljenati mingħajr ma nafu. Tista' tgħid li waħda mir-raġuni li forsi ddeċidejt titlaq mill-PBS? Id-deċidejt nitlaq hija l-medja soċjali kienet waħda mill-fatturi, forsi mingħajr ma naf li bidlet li li bidlet li r-rotta. Mhux inqas relevanti imma naħseb in-news tant kemm hemm sorsi differenti għall-news. Le, forsi... u li jien dejjem kienet ridt inkun relevanti f'dak li nagħmel li jkun hemm udjenza lih. U jiena kont qed nirrealizza li l-udjenza taħt 30 sena ma kienux qed ikomplu jaraw it-televiżjoni jew jien kont qed inħoss li ma kienux qed jaraw it-televiżjoni bl-istess mod li kienu jarawh 10-15 sena ilu. Tantu hekk li jien m'għamilx stħarriġ xjentifiku, imma kull sena kont niġi mistieden biex nagħti taħdita dwar karriera fix-xandir jew u 10 snin ilu kont immur f'iskejjel partikolari, kont nidħol fl-iskejjel u jekk ikun hemm 100 student jew studenta design kienu jafu x'nagħmel u li kont naqra l-aħbarijiet li kont naħdem il-PBS. Mbagħad 8 snin wara, ġifieri fl-2018 isu, irrealizzajt li l-istess seta' ta' nies, ġifieri li kollhom 14-15 sena, minn 100 jekk kien hemm 10 li kienu jafu x'nagħmel. U dik hemmhekk kien xokk għalija, xokk wake up call enormi u qed tisma' jiena. Jekk irrid neqpa' f'din l-industrija li qed nara qed tmut mowta mhux naturali, imma jidher li qed tmut, mhux qed ngħid l-industrija qed tmut, imma jien irrid nagħmel xi ħaġa biex inkun kreattiv biex neqpa' relevanti għax jidher ċar li t-televiżjoni mhux neċessarjament għadha l-ewwel preferenza ta' din il-ġenerazzjoni. U hemmhekk fejn kienet waħda mir-raġunijiet qed tisma' jiena. Naħseb li wasal il-ħin li verament nikkontempla bis-serjetà li rrid nagħmel bidla fajti. Dom taħseb jew biex titlaq? Dom naħseb imma l-pandemija u dak il-żmien li kellna li jisu kollox waqaf madwarna. Jiena l-pandemija vera grata liha ġi ħafna nies jgħidu jiena kisritni l-pandemija, imma jiena l-pandemija għanitni nerġa' niskopri li nnifsi x'irrid mill-ħajja u jiġifieri daw l-affarijiet tal-bidla soċjali u l-pandemija mbagħad tatni ċans. Nirrifletti ftit fuq in-nifsi, fuq il-familja tiegħi. U x'irrid mill-ħajja u qed tisma'. Jien orajt għandi xogħol stabbli. U ħafna nies illum x'iridu. Iridu xogħol stabbli, paga tajba, u uħud ikun iridu li jkollhom suċċess ikollhom fama. Illum jekk tistaqsi disa' minn kull 10 żgħażagħ naħseb hekk jgħidulek. Iridu l-flus, iridu l-fama, iridu ħajja tajba. U jien qed jien sa ċertu punt għandi kważi kollox. M'għandix forsi l-flus li wieħed jistenna. Ma komdu. Imma ngħix tajjeb qed linqas b'xi mod jekk nagħmel ftit xogħol żejjed nħallas il-kontijiet kif jagħmel kulħadd. U rrid noqbilha għal ħin kollu. Allura qed isma' naħseb li wasal il-ħin li vera nikkonsidra x'nagħmel b'ħajti. Minkejja li ovvjament kulħadd kien jgħidli imminti għadha gżar tista' tieqpa. Imma rrid litteralment li ma neqpax b'dak il-ħsieb li għax isma' jkollok impjieg stabbli kif korsi kienu l-ġenerazzjonijiet ta' qabilna tiqpa' fi ħaldejjem, għax inħoss li l-ħajja hemm ħafna aktar wieħed x'iskopri minnha l-ħajja tanti sabiħa li qed kważi tkun ħasra taħliha fuq impjieg wieħed, tkun sabiħ li kieku niskopri affarijiet differenti. U llum naf li din hija l-mentalità tal-ġenerazzjoni tagħkom jekk nista' nirreferi għalikom. Kienu Joseph għax naħseb li iż-żgħażagħ illum iridu jimirħu, iridu jiskopru affarijiet ġodda. Tantu hekk li kont rajt studju li llum iż-żgħażagħ ibidlu xi 12-13 l-impjieg differenti tul l-40 sena, 45 sena tal-karriera tax-xogħol tagħhom. U naħseb li mbagħad il-pandemija nitni biex nirrifletti,
kombinazzjoni kont bdejt nisma podcast, intkom kont għadkom ma bdejtux, għax kikun għasab kontu telefoni. Le kont bdejt nisma podcast ta' psikologa li taħdem l-Università ta' Yale, u di kienet għalet diversi affarijiet fil-podcast li kienu ek saħruni li għed tisma. Et tagħmel sens dak li qed tgħid vera li l-ħajja vera qasira u jekk teqpa tipprokrastina u teqpa tgħid u iwa ma jien għandi impjieg stabbli u niflaħ nistenna naqra oħra u iwa u iwa din l-element ta' iwa u iwa jien tajb laqwa li mmorax xogħol fl-aħħar tax-xahar jidħol iċ-ċekk tidħol il-paga. Qabbad nilħaq. Jiena qed bil-mentalità jien il-mentalità irrid il-mentalità din l-attitudni fija stess. Irrid nagħmel xi ħaġa biex inbiddilha. Mbagħad, Terġa' tiġbor l-interess ma' xogħol ukoll. Hija le bla dubju. U mbagħad iddeċidejt li ġid din l-opportunità li nissieħeb nagħmel xogħol kompletament differenti. U mbagħad f'dak ix-xogħol kompletament differenti skoprejt għax inti xi kultant. Bħall imħabba din xi kultant meta nkunu żgħażagħ nibdew immorru ma' tfajliet differenti. Imma mbagħad fl-aħħar tgħid naħseb dik it-tfajla li kont ħriġ darba magħha, naħseb dik it-tfajla kienet il-waħda tiegħi, it-tfajlet l-oħrajn mhux qed narhom l-istess. Inti xi kultant meta titlef xi ħadd tirrealizza kemm verament. U mbagħad hemm tiskopri verament lilek innifsek, u jien meta mort biddilt ix-xogħol u għamil dawk it-tliet xhur erba f'impjieg differenti, hemmhekk verament skoprejt jien x'inhi l-passjoni tiegħi f'ħajti, li nikkomunika u nkun qrib in-nies. Jiena fuq li qed tgħid, ovvjament, inke l-esperjenza ma' entità tal-gvern għal 4 snin, naħseb l-ewwel 4 snin tal-kors tal-liġi. Alright. U naħseb hija l-iktar ħaġa li ġibek li ġibek complacent. Fis-sens ta' sa ċertu punt u kien hemm element kemm ta' monotonija naħseb li issa jien 4 snin, mhux 14 sena bħalek, ara kemm esperjenza jgħid iktar malaj, forsi għax il-ġenerazzjoni tagħna mentalità differenti bħal ma tgħid, jiġifieri ħassejt iktar, imma wara 4 snin għamilt l-aħħar sena nara fejn ħandab barrasi. U l-mentalità Maltija li semma kien, ommi kull darba li qed ngħidla ħanitlaq għandek job safe, stabbli, waqt il-pandemija bqajt mix-xogħol ħadd tieħor tkeċċa daw l-affarijiet li jishom ibqa' fil-comfort zone. Bravo. Imma nammetti hekk li mbagħad il-mentalità li qed issemmi għandek raġun, għax jekk qed nagħmel xi ħaġa tista' jew ħadd tieħu riskju. Jekk tieħu riskju hemm ċans li tagħmel xi ħaġa ħjar, jekk tibqa' fejn qed tibqa' fejn int. Imma nemmen aħna qabel miegħek li għandna din il-mentalità li franka kien u Mark kollha u għalhekk naħseb sirna ħbieb. Kollha nagħti l-mentalità li tagħmel xi ħaġa għar-rasek aħjar, ikollok xi ħaġa on the side aħjar. Ma nafx dejjem tivvinta xi ħaġa. Dejjem tivvinta xi ħaġa. Bħal podcast, ivvintajni b'ċans. Imma dejjem. Ma nistax se jkun xi ħaġa ġo biex nifhem jiena wkoll. Jiena dan li jmotivani għax konxu li l-ħajja qasira. U rrid nagħmel ħafna affarijiet biex nieħu li nista' mill-ħajja. Ma nafx intkom jekk kienx din il-motivazzjoni tagħkom li intom tagħmlu u għandkom dil-mentalità li tagħmlu impjieg differenti għax ukoll temnu li l-ħajja hija qasira wis. Ara jien personalment ġiet kont qed naqra l-filosofija deep edi ġifieri. Kont qed naqra l-filosofija u kien hemm daż żewġ kelmiet għandek memento mori u amor fati u memento mori prattikament. Li jaft mutada. Xi darba ħammutu. Xi darba ħammutu imma jaft mutada. Jifier jaft mut issa, anzi mhux jaft mutada, jaft mut issa. Allura qed tagħmel minn kollox isek qed tiġri wara żmien u fil-verità jekk tħares li l-ħajja tal-lum. Għandna naraw żgħażagħ ta' 14 sena, 15 sena jmutu accidents ta' traffic, ta' 18 sena jaħbtu u jmutu sfortunatament. Allura mhu jissejra żbald il-biċċa xogħol. Allura naħseb dik jien personalment ħa nitkellem għalija. Ġabitni fistat fej kull opportunità li tiġini, noħodha, x'nista' titgħallem minnha, anqas dik għalija, l-motivazzjoni ta' kienu mar. Kemm nixtieq li kulħadd hekk. Jien ngħid l-istess, dejjem tibqa' interessanti. Eżempju, alright, bdejna l-podcast, kelli xogħol alright, fl-estejt skola, bdejna xogħol. Mbagħad tħaxħana minnha interessanti xi xogħol jiġina boring. Trid tagħmlu ovvjament jiġina boring. Bdejna din il-podcast, issa ovvjament ħana m'hemmx ħaġa oħra dat. Ma nixtiex ngħidha issa, semmejtilek qabel. Ukoll l-istess kunċett, ma żomm interessanti. Imma hekk, anke Mark Black Weed. Dejjem Black Weed, eżempju l-aħħar darba bagħat qed jaħdem fil-5 ta' filgħodu. Qed jaħdem fuq xaġa oħra għandu side gig hemm, għandu hemm, u mbagħad telas għalija sa ġimgħa bil-karozza. Mark ma kellmu ġurnata u jkun qed jagħmel l-istess bħal ġurnata ta' qabel nista' ngħid Mark. Imma dik li tagħmel ħajja sabiħa. Dik. U jiena llum il-ġurnata l-Mark nifhmu għax naħdmu fl-istess industrija għax dil-industrija kreattiva. Ma naħseb imbagħad dik tiġi anke mill-karattru tagħna li aħna nkunu nies li
kważi bla paċenzja li aħna id-droga tagħna tkun li nagħmlu dejjem xi ħaġa differenti, proġett differenti, avventura differenti. U jiena sħabi jgħidu li jgħidin inti bla kwiet, imma kif jista' jkun, kif tlaħħaq ma' kollox, kif tmur hemm u tagħmel hekk u tagħmel. Imma jiena dik adrenalina li hija, jiena kważi hija droga tiegħi. Tibqa' biżi ma dejjem qed tagħmel xi ħaġa naħseb. Eżatt, u drive kbira tik. Ittik xi ħaġa li n-nies ma jifhmux għax inti ħajtek ġen kbir ta' u inti titlaq minn hemm u tbottaddi minn hemm u bad. Għax ikultant anke tal-familja stess ma jifhmux. Imma jiena dak il-gost tiegħi, l-istess bħal Marku li għalmin mhux qed jgħid wara l-kamera. Imma qed nitkellmu fuq għax jgħid hawn. Jiena nifhem ukoll is-sabiħ tal-medja li qed tgħid inti meta tlaq terġa' tmur lura. Eżempju aħna stat nintqgħu ma' nies li qatt ma konna ħanintqgħu magħhom eżempju inti inkluż. U interessanti ħafna. Le, ġifieri eżatt, jien kieku ma kienx dal-podcast ma konx nintaqa' magħkom. Issa tgħidu li x'gost. Ma markiva, ma markiva. Imma daw il- ma nixtieqx nużak lim bl-Ingliż imma hekk tibni connections li uħud minnhom jibqgħu hekk meaningful. U li daw jishom jagħmlu l-ħajja rġajt ħani użak kelma bl-Ingliż. They enrich it jishom, jagħmluha iktar jagħmlu iktar sabiħa. Jien page nħobb insegwi dik how the people of Malta. Li kienet influence. Ma nafx is-sejs bħal ġieli ħdem ċarġa magħhom ma nafx. Ġieli kont hekk jisni ammiratur kbir tagħhom u ġieli. Ġili jekk ikun hemm persuna interessanti ngħaddilhom il-kuntatt jew ngħaddilhom suġġeriment. Ma nafx rajt xi ħaġa Facebook jew xi ħaġa. Kont kontentom kollaborajna ftit biex kellhom il-ktieb fil-promozzjoni tiegħu eżatt. Dik eżempju vera nsegwija, għax tisma' stejjer ta' nies. U minn dawk l-istejjer ta' nies isek avvolja b'mod konxju ma tkunx qed tiffoka fuqhom wara li taqraħhom, ikunu dejjem ibbernu fuq wara ta' moħħok. U kull darba li taffaċċa xi ħaġa sek tgħid. Smajt dik il-bicċa xogħol jew hekk. Kulħadd għandu storja. Ejja, kulħadd għandu storja. U minn kull storja titgħallem xi ħaġa. Kulħadd għandu storja. U dik il-benefiċċju tal-podcast. Jaf tkun inti fil-verità jaf tkun fil-bubil tiegħek. Tajt jiena dejjem ħafna jiena ħafna hekk. Fil-verità kulħadd għandu. U kull storja u kull esperjenza tgħallmek biex inti tkun aħjar. Jiġifieri jiena jekk tgħid li jisem inti x'għamlek differenti ma l-esperjenzi kollha anke traumatiċi li kelli fit-tfulija. Għenuni biex nkun persuna kif nixtieq nkun. Ma ngħidx persuna aħjar, imma forsi persuna aħjar minn 20 sena ilu. Illum kif naħseb illum, riżultat forsi. Anka di tal-ħajja ġibt dil-motivazzjoni u dejjem l-fissazzjoni li l-ħajja qasira, għax ovvjament rajt il-missier jmut ta' 30 sena. Ġifieri rajt, raġel b'saħħtu li jista' iħottu jibnihaw f'ġurnata. U mbagħad f'daqqa waħda f'temp ta' sena rajtu jimrat u rajtu jmut. Għalija dak kien xokk. Taċċaċin il-ħajja li inti tara persuna li ibbieħ is-saħħa. Persuna li ferħan, kontent, kellu familja, mbagħad tara imut, għalija dak kien xokk qed ej, di l-ħajja hawn ibsa qed titrabbi oxra, tittamel l-aħjar li tista' minnha. Għax inti jkollok żewġ rotot meta tiġi b'sitwazzjoni hekk jew tgħid u jaħan itħassel lil nifsi taħiex. Jiena mitli missieri hi. U jiena. Lew ħafna bajja. U jiena hej. Jien sfortunat issa noqogħdu naqxej fuq ir-relief, niklu wielu u li ġiġi. Jiena sfortunat hi. Jien sfortunat. Jew inkella tgħid, sfortunat. Hija ma din l-esperjenza jien nista' nagħmilha f'opportunità sabiħa biex inbiddel ħajti u nagħmilha anzi l-oppost. U jien naħseb li dik kienet l-aħjar rotta li tipprova tagħmel tibni xi ħaġa minn xi ħaġa li ġarfet għal kollox. Jew li kienet verament traumatika, traġika fil-kas tal-familja tagħna. Imma li jiena qed tisma' jien di rrid inqum minnha vera ħadna tkaxkira, imma rrid inqum minnha u nipprova nagħmel xi ħaġa bis-sens. Tagħmlek li jintim ma fil-verità. Ejja, ma dawn l-esperjenzi inti fis-subkonxju tiegħek jibqgħu ibernu kif qed inti l-ewwel u jgħinuk biex tgħid tisma' anke jien meta niġi għal deċiżjonijiet. Nejt isma di d-deċizjoni, ħanuħu dabmu taqli din id-deċizjoni, mbagħad kważi jiġu riżultat tal-esperjenza li tkun għaddejt id-deċizjonijiet id-diffiċli li għan nies ikunu diffiċli għalik jiġu faċli. Jgħidu minn tiegħi x'iex ħaddik id-deċizjoni. Għax dik hija l-aħjar deċiżjoni biex inti ħadkun diffiċli, ma inti jekk inti tittimxi l-quddiem tittoħodha. Pereżempju, tax nitlaq mill-PBS kienet deċiżjoni diffiċli. Bkejt fuq li bkejt qabel ħadd,
niftakarni mur id-dar, kont naf li ħanħodha, għax kont xi ħaġa li vera kont qed noħgos nagħmel u li imma kont naf li kien wasal iż-żmien li noħodha. Anke kienet diffiċli, kienet diffiċli kemm kienet diffiċli. Imma jien jekk verament ritt fil-font ta' qalbi ma qbajtx immur għax-xogħol bl-istess entużjażmu li kont immur 13 sena qabel. Jien ħaleb ammur ix-xogħol għal 25 sena li ġejjin jew 30 sena kemm fadal li naħdem. Ngħidu iwa kif tgħid ommok ġo, għax għandek xogħol stabbli, jew ngħid isma' ħanuħu riskju. Nitlaq. Imma naf li jista' jkun hemm xi ħaġa aħjar. U fil-verità jista' jkun għadu kmieni, imma sena u nofs wara jew kemm għaddew, ngħid sissa naħseb li ħad deċiżjoni tajba. Hi għalija, għalija. Għax inti d-deċiżjonijiet toħodhom għalik. U di l-problema li jkollhom ħafna nies li jieħdu d-deċiżjonijiet skont x'jaħsbu n-nies ta' madwarhom u biex ma jiġux iġġudikati min-nies ta' madwarhom jew min-nies in ġenerali. Inti trid tieħu deċiżjonijiet x'jaqbel lilek. X'jaqbel lilek u l-familja tiegħek f'dal-każ. Taħseb li dik prodott tal-medja soċjali però wkoll għax lum tant naraw nies llum kulħadd isegwu x'għad jagħmel ħadd ieħor. Ekku. Allura inti ovvjament ġiel issepru hekk qed tinfluwenza deċiżjoni li ħadduħu inti minn forsi x'rajt fuq il-medja soċjali. Li fil-verità tkun letteralment ritratt millisekind tal-ħajja ta' dak il-bniedem u nisdi ma jara ma jemx realization. Senti għad fil-public eye ġifieri di totna aktar għalik. Le naf, naf u jien naf li jiena wkoll nista' ninfluwenza lin-nies b'azzjoni li nagħmel, post li nitfa, b'kumment li ngħaddi, naf konxu minn dak li jiena jkun hemm persuni li forsi b'kelma xi kultant anke b'kelma żgħira nista' weġġa' jew ngħin persuna biex tkun aħjar. Il-medja soċjali sfortunatament għalkemm għenitna biex nkunu iktar maqudin bħala komunità iktar connected, mela, għenitna nkunu iktar connected imma we're more disconnected. Illum bil-medja soċjali we're so more connected but yet so disconnected. Għax tlifna per eżempju dak li qed nagħmlu aħna tlieta bħalissa li nifqu nikkomunikaw dak tlifnieh u dan huwa l-iktar ħaġa li tikkomunika, sejna l-lum qed nagħmel żball għax iktar qed nitkellem milli nisma, imma tlifna li nisimgħu hi xulxin. U dik hija xi ħaġa li tagħmlek li tagħmel konverzazzjoni verament li tagħmel sens u li inti verament ikollok connection li tagħmel sens. Jien xi kultant niltaqa' ma' so to speak, influencers jew nies li narhom biss fuq il-medja soċjali, niltaqa' magħhom l-ewwel darba u daw laqas ikunu kważi jkollhom is-saħħa li jħarsu f'għajnejk. Tipo jkunu vera insecure, ninduna li jkunu qed jistħu, mhumiex konfidenti, imma li fuq il-medja soċjali jidru l-iktar persuni konfidenti u l-iktar persuni li qed igawdu l-ħajja fuq ġidin id-dinja. Kont tilab karattru. Fuq il-biċċeron ġinej li xaġa, kompli, kompli. Allura, nibda ngħid imma kif, għaliex, m'għandekx għalfejn tagħmilha. Issa nifhem li xi kultant trid tagħmilha biex forsi jew għall-isponsor jew għax inti għandek ambizzjonijiet partikolari u inti rajt xi ħadd ieħor li rnexxu li jagħmilha allura tittimitaħ. Ma jien ngħid li trid teqgħu awtentiku. Trid timita lil-Joseph Ulkin li qed jagħmlu podcast tajba, imma ma tistax tkun kien u Joseph biex tagħmel podcast tajba, għax huma għamlu għall-ewwel, huma t-tajbin, inti tista' timita t-tajjeb tagħhom, imma taġnu fin-natural u l-awtentiċità tiegħek. Għax inti m'intix kien u Joseph. U taħseb li din hija ħaġa li forsi n-nies illum saru jippruvaw jidħlu fil-mold ta' ħadd ieħor, meta huma għandhom il-mold tagħhom. Totalment, totalment. Illum kważi anke jekk tidħol tara l-post issa stess fuq Instagram kważi tara ħafna post li huma simili, bl-istess pożi, bl-istess kollox. Tara xi jaħdem u tagħmel tiegħek. Bl-istess filter u tagħmel l-istess. Issej mhux qed ngħidlek jien pereżempju ma nippruvax nagħmel podcast ħa nitkellmu fuq l-eżempju tal-podcast. Imma ma nistax qatt inkun intom. Tifhem? Titkellimna fuq hawnhekk ġieli jien ukien. Trid tagħmilha tiegħek imma wkoll. Trid tagħmilha tiegħek imma ħafna nies, ħafna nies ma jagħmluhiex tagħhom ġast jikkupjaw il-ħadd ieħor. Jiġifieri di l-mentalità ta' copy and paste daħlet kważi anke f'ħajjitna stess. U li dik titlef mill-kulur tal-ħajja għax il-ħajja sabiħa
jill-lisbaħ esperienzi tal-ħajja kienu meta sieħbi għalli kita da immorru sasqallija, kita da immorru il-ġimgħa dieħla immorru naraw logħba u dik kienet l-isbaħ esperjenza tal-ħajja. Spontanjetà. L-ispontanjetà dik qed nitilfuha. L-ispontanjetà tagħti l-kuluri sul-bżar u l-merħ fl-ikel. Tajba di għaġbitni. Dieħ ħalmluha coach imkien ħalmlu tixa. Tajba di, tajba, tajba ħafna. Ne marax xi fejġiet niġi nisabbat. Ħafna affarijiet veri inspiration l-logħba proza. Ne marax xi fejġiet. Infatti għandi notebook qed niktab hawnhekk veri no noti. Niżilha kien. Fuq di tal-podcast eżempju, jien kien u anke Marka u ġieli nitkellmu wara l-podcast u kemm waqt il-podcast kellimni ma' guest partikolari. Li iktar ma daqqa neħdu gost li naraw podcast ġodda, wan eżempju mal-ħin ħalamlu xi bidliet sewwa. Inti bla ma trid, il-fatt li jkun hemm mażla fuq xena lokali li tkun tista' tinfluwenza ruħek iżda mhux timita u tgħid ara, di taħdem u di tista' taħdem magħna, ma ġieli jkun hemm affarijiet li jaħdmu l-ħadd ieħor forsi għalina bl-atmosfera hawnhekk ma tantx jaħdmu. Imma hemm fine line bej tinfluwenza ruħek bħal ma tgħid inti u tieħu dejjat li huma tajbin u għalhekk importanti li nies oħrajn. Anki inti, għadni kemmetlu, letteralment kwartilu, jagħmel podcast xi ħandu leħnu isaħħarni. Le, imma għalhekk huwa importanti li ħadd ieħor jaqbad, jipprova, jagħmel podcast, għamel neħjie innu kien, naħseb jagħmlu kulħadd. Issa jgħidilkom xi ħaġa, jiena mmirajtkom, aħna l-ewwel darba li tajna, imma anke din, ara kemm intom nies straordinari, ħanu żgħid kelma straordinari. Għax hawn nies ordinari, le ħanejdilkom għala. Għax hawn nies ordinari u għandna ħafna minnhom u hemm nies straordinari. U xi ħaġa speċjali f'nies straordinari tkun il-ħila li jridu jaraw il-ħadd ieħor jimxi l qudiem ukoll. U jridu l-ħadd ieħor jekk huma għamlu xi ħaġa u sejrin tajjeb ma jwaqfux jew ixekklu lil-ħadd ieħor. Milli għamela, iġifiri jena sorprendejtuni xin għetuli, isma kit, ma tamiex podcast inti. Iġifiri, ime deħ, imma ismani, ismani. Altru, inti kiku verament jinteressak li jien jekk ħanidħol f'din l-għalqa, ħankun kompetizzjoni ta'kom. Imma inti, intom, ara kemm intom nies straordinari, ma ħarissux lejha hekk, għax ġenwinament nistajbin, għetuli kit. Għamel podcast. U bla ma trid imbotta ġlieda. Imma llum, Joseph, issa ma rridx nimlikom imma llum il-ġurnata, kemm tiltaqgħu ma' nies madwarkom li verament jixtuqulkom il-ġid, jixtuqu li tkunu aħjar minnkom. Jiena l-alli ma biss naf nies li verament iridu lil ħadd ieħor ikun aħjar minnhom. L-alli huma l-iktar professjonisti li naf li verament iridu ituk dak kollu li jafu biex inti tkun aħjar minnhom. Pija ma naf l-ebda professjonisti ieħor. Jien naħseb il-punto di vista li ħarsu lejha n-nies ta'. Għax in-nies ħarsu lejha bħalma inti tidħolli fl-għara. Kif inħarsu lejha aħna ħafna midrabi hija dak ħaj jagħmel xi ħaġa li hija flilna mbagħad ittina idea u tgħid ara nistgħu nippruvjaw aħna ara kemm hu tajjeb. Qed tifhem dik il-point of view. Imma dik taf x'mentalità hekk taf kemm dik hija ħila inkredibbli li għandek li taħsbu b'dak il-mod. Għax kieku kulħadd jaħseb dak il-mod, kieku s-soċjetà tagħna. Ija miljon darba ħjar. Illum sfortunatament qed ngħixu f'soċjetà fejn kulħadd ħares b'mod individwali biss. Issa jien aktar qabel kont qed ngħidilkom id-deċiżjonijiet li ħadd ieħu anke dwar il-karriera qed toħodhom x'jaqbel lilek. Imma altru qed toħod deċiżjoni dwar karriera. Imma altru kif taġixxi fil-komunità fis-soċjetà, għax sfortunatament illum u iva dikha l-aqwa l-ingawdien jiex importani minn kienu Joseph, issa dawk jara huma. Dil-mentalità ta' individualizmu nxterdet bħal pandemija. Fin-negozju Malta naħseb di jagħmlu ħafna, competition ma jħobbux jaħdmu flimkien. Ħafna kumpaniji. U aħna peress li pajjiż żgħir ħafna, din hija l-ħasra li jekk ma naqdux flimkien, jekk ikun hawn urbanista talentu jingħaqdu flimkien, u jekk naf li diffiċli xi kultant għax inti tkun fil-comfort zone tiegħek l-istess kif konna tkellimna qabel. Imma jekk inti rnexxielek Joseph tajjeb biex jagħmel dik it-tip intervista, kien tajjeb biex jagħmel dik, kit tajjeb biex forsi jagħmel xi ħaġa oħra u naġnuha flimkien, il-prodott ħajkun aħjar u jekk kienu jisimgħuna 1000, issa jisimgħuna 10,000. Di qed ngħidha għall-podcast imma fin-negozju wkoll, nies li jkunu kompetituri ta' xulxin jibżgħu jew pika jew bigburija jgħidu ma tarax, ma tarax. Laqsek ikun qed jerqu xi kultant. U dik hija l-ħasra ta' pajjiż żgħar bħal tagħna, jien naħseb dik waħda mid-diffikultajiet u l-isfidi kbar li għandna li kulħadd jaħseb li
ċeddġile tal-istess uflatanis. Territu u għall-istess territorju, jisu kullħat għandu territorju tija u kullħat ma jriċ laħat ma jmissulu. Lix taq nitkellem fuqa, inti bħalissa għandek parti tista' tgħid f'Shark Tank sewa ta' Mark Grek, nsemmu l minnu. Ejja, ma kax nagħmel kien mistiden tagħkom. U fost il-kommenti ta' Shark Tank, solti imma ma naqbiex ma ħafna mill-kommenti ta' li jkun hemm fuq Facebook u hekk. Kien hemm kumment interessanti li issa veri jista' jkun bl-eċitament u hekk li u hekk nitkellmu fuq il-conversation skills ta' nies u tipo meta tiltaqa' ma' bniedem fir-realtà as opposed to social media. Li forsi ma kienux jafu jippreżentaw ruhom ħafna. U forse ma kienu nxafu jitkelmu ħafna u naħseb dan huwa fattur l-media soċjali ġabitna f'punt fejn qed inti connected imma disconnected għal fatt li ma tantx għadna nkellmu xi b'mod fiżiku imma dejjem ġifier m'għandekx dak il-confrontation inti qed tħares fajn ejn bniedem differenti milli qed fuq il-mobile, qed fuq Messenger, WhatsApp. U dal-kumment naħseb infatti kien hemm ukoll xi blog posts li għandna bżonn nafsu iktar ukoll from an education perspective fuq il-presentation skills kif titkellem tippreżenta ruhek. Li naħseb huma kollha part and parcel mill-problema tal-medja soċjali kif qed inti. Eh, tal-medja soċjali li aħna nikkomunikaw biss mal-mobile u nibgħatu biss il-messaġġi. Jiġifieri dik tip ta' konverzazzjoni li għandna bħalissa li nħarsu fajn fajn hemm xulxin. Jiġifieri nistieden lil kull min qed isegwina. Ippruvaw għamlu test. Kemm f'konverzazzjoni jien ixxielkom il-persuna l-oħra li tkun qed tkellmu kemm tħares fajn hekom. Verament tittikhom 100% l-attenzjoni tagħha. Kemm il-darba tiġri. U dikka xikultant irrifletti fil-persuna li tkun qed tkellem jista' jkun tagħmel inti. In-nuqqas ta' interess li għandek fil-konverzazzjoni, in-nuqqas ta' interess fil-persuna u jista' jkun sens ta' li inti insecure, allura jista' jkun hemm affarijiet oħrajn li qed jgħidu ħafna dwar il-personalità tiegħek mingħajr ma tgħid xejn. Fir-rigward ta' Shark Tank naqbel miegħek li jista' jkun hemm titjib fil-mod kif jippreżentaw, imma jiena nħobb ngħid li isma, dak jista' jkun kien tajjeb biex joħloq din l-idea imprenditoriali. Jien pereżempju dik l-idea ma ġetniex. Jista' jkun inkun tajjeb biex inbieħħa dik l-idea. Jista' jkun inkun tajjeb biex immur nippreżenta. Imma ma kellix dik l-idea. Allura naħseb m'għandniex niskreditaw il-ħila u l-kapaċità ta' dak il-persuna li ġib dik l-idea. Vera, jista' jkun li ma preżentajx bl-aħjar mod. U jista' jkun li forsi eħe f'edizzjoni oħra. Jiġri tkun ħasra, għax ġieli l-prodott ikun vera tajjeb. U l-fatt li ma preżenta ħissew. Kif tbieħ. Għandek bżonn xi ħadd ibieħ. Ġifieri għalhekk dik il-ħasra fil-veri. Le, jien pereżempju ġieli issa tul dis-sena li għal rasi li ġieli kelli imprenditori kbar li mort għamilt preżentazzjonijiet f'isimhom. Ġifieri f'isem il-kumpaniji tagħhom. Ġifieri ma nkunx parti mill-kumpanija imma jqabduni biex jien nippreżenta f'isem il-kumpanija. Għax huma ma jkollhomx dik il-ħila jew huma jaħsbu li ma jkollhomx dik il-ħila li jippreżentawha. Issa ma jkunx il-każ ta' naħseb jien ħafna drabi għax jistgħu jsibu xi persuna li potenzjalment tkun tajba, imma li huma jaħsbu li jien nista' nagħmilha aħjar fil-fehma tagħhom, u mbagħad jiena nilbes iż-żarbun ta' dik it-tali kumpanija biex nagħmilha. Imma fil-każ ta' Shark Tank naħseb da parti mill-proċess, ġifri din kienet l-ewwel edizzjoni u jien konvint li hemm ħafna affarijiet li jistgħu jiġu rranġati biex eventwalment il-preżentazzjoni tkun aħjar u anke affarijiet oħrajn ikunu potenzjalment aħjar. Kien hemm xi proġetti partikolari li jogħġbuk? Proġetti partikolari li jogħġbuni kien hemm kont impressjonat ftit kien hemm dawk it-tliet żgħażagħ Taljani li kienu naqdu flimkien u kienu ħarġu tgħidli li kel dejjem bih. Imma daw kienu letteralment ħadmu ħafna li bdew negozju flikel bil-meatballs u jnexxilhom bil-perseveranza kollha dan negozju jnexxilhom ikabruh u sallum il-ġurnata ġew f'Shark Tank għax qed joħolmu li jkomplu jikbru. Ġifieri tgħid li l-meatballs mhux kulħadd jagħmilhom imma huma ħolqu riċetta partikolari li u kunċett innovattiv ta' kif idaħlu l-meatballs kważi f'kollox. Tgħidli wiewa dej xi ħaġa straordinarja. Ċet nejlek xaġa straordinarja, imma li kellhom il-ħila u l-perseveranza u l-vizjoni li jagħmluha. Jien nagħmilhom nies li kollhom il-vizjoni li tieħu riskju, għax il-ħajja hija hekk biex tagħmel. Sempliċità taħdem, taħdem iktar. Le sempliċità llum iktar. Illum f'dinja fejn qed ngħixu f'ħafna artifiċjalità li tkun naturali, awtentiku u sempliċi, kważi għandek baħar fejn timrah. Kif wasalt għalija biex tkun fuq Shark Tank, allura, għal-prezentatur?
بħala prezentatur ma nafx naħseb il-producers ma nafx il-Mark Grek nġibu għaw nsaqsu ma ġi daw approachawk ġifiri għalu lek kienu għavviċinawni u għalu li jisma nixtiquk li tkun prezentatur kellek xi programmi għattilhom le differenti forsi li ma jarjawx jew li għadin palissa kurrenti programmi li għattilhom le ara ħankun anest miegħek di waħda mill-affarijiet li jien għadni meravigljuż biha li tipo f'din is-sena l-opportunitajiet li stedinit biex nikkollabora jew nagħmel xi ħaġa ma' nies differenti kienu ħafna. Imma timbagħad trid tara li jekk ħadd tagħmel xi ħaġa jekk ħa nidħol għall-podcast ħa nagħmilha tajjeb mhux bejn ngħid ħa nagħmilha kemm nagħmilha. U di tkun id-dilemma kważi dejjiema ta' kull ġurnata li jkolli stedina biex nikkollabora jew nagħmel biċċa xogħol ma' xi ħadd jew ma' grupp ta' individwi u tgħid imma di ħa nkun kapaċi nagħmilha bl-aħjar mod, ħa nidħolha li hemm ħa nidħolha li hemm biex inkun qed tagħmel. Allura ġieli jkun hemm affarijiet opportunitajiet li ngħid isma' din mhux kapaċi nagħmilha u nkun onest magħhom ngħidilhom isma' jien naħseb li mhux ħantikhom il-mija fil-mija jekk nagħmilha di. U ma naħseb japprezzaw li jenet inkun onest maħom. U di għat tiġri li ġifiri għax il-ġurnata fi 24 sija u ma tistax inti jimbħalissa nikkalkula li għaddej minn xi 10 proġetti żgħar differenti li għat naħdem fuqhom. Jekk indaħħal iktar. Għandek il-ċans tażel. Umbagħad ħambati u r-reputazzjoni tiegħi ħadbati għax jgħidu isma dak kif ma tistax toqgħod fuq għax mhux ħaj jekk jgħidlek. F'dik it-taliġurnata mhux ħajjiġi jew fl-aħħar minuta jgħidlek li ma jistax u jien ma rridx ir-reputazzjoni hija kollox. Naħseb jekk kien hemm xi ħaġa li provajt inseddaq f'dawn l-14 sena kienet ir-reputazzjoni. U llum jekk nista' nagħti parir wieħed lil xi ħadd hija reputazzjoni. Ippruvaw għatu l-mija fil-mija tagħkom, morru lilien mid-doveri tagħkom tul il-karriera tagħkom. U jekk hekk ikolkom reputazzjoni tajba, toħodkom fejn tridu. Għax nerġgħu ngħidu kif kont qed ngħidu qabel, Malta kulħadd jaf il-kulħadd u anke xi ħadd li ħadbiddel l-impjieg u inti ħadd mur biex tapplika, isma' xi tgħidli fuq Joseph, xi tgħidli fuq Kien. Dak tista' tafdaħ. Għandhom podcast. Dak tista' toqgħod fuqu. Dak jaħdem ħafna. Dak għażinta toqgħod fuqu. Allura jien naħseb il-parir ewlieni huwa r-reputazzjoni. U dik li provajt nagħmel u llum qed nirrealizza kemm dik tieħdok fejn trid. Jekk ikollok reputazzjoni tajba u ġenwinament tajba, dik tiftaħlek baħar ta' opportunitajiet. Kif qed tispjega naħseb ħadd irruħ minn dħalt freelance? Ħadd irruħ għax qed nagħmel qed neqpa nagħmel il dak li jtini għan li eċitament. Ġifirin kull darba li netla fuq palk, kull darba li mmur konferenza, kull darba li nagħmel xi voiceover, kull darba li nippreżenta xi ħaġa, jien għaddi bl-istess eċitament li kelli 20 sena ilu meta bdejt. Issa, meta dak l-eċitament, dak it-ferfir, dak l-entużjażmu jibda jnejn, ngħid hawnhekk hawn xi ħaġa ħażina, hawnhekk irid inbiddel. Issa dak qed ibaqbaq fija, jiġifieri jien għadni Isni, ma nafx, isni Ibrahimovic. Għandu 40 sena. Għaddej. Jiraddi 40 sena u għadni nħu gost. Iġifiri, mux għatnara li nistani għaf, it-tini adrenalina kbira li nħu gost namela. Issa jkun hemm min jgħidli, żgur li tixbħu l-Ibrahimovic. Min imnierek imma. Għatma rawk tala bil-futbol for you. Le, le, zgur kam ixti Ibrahimovic. Na rawk tala biex Scorpion kick, kula. F-14 sena ħbarijiet. Kemm il-darba ma tul il-ġimgħa ħun tagħmelhom l-aħbarijiet? M'għandix li x'kien idea. Le, għamilt 8 snin kull jum mit-tnejn sal-ġimgħa. Mit-tnejn sal-ġimgħa. Jiġifieri dik kienet iddeħdet deċiżjoni mitmexxija tal-PBS li jkun hemm kontinwità fl-aħbarijiet u li jinħoloq dan is-switch tal-aħbarijiet. U dik l-għażla waqgħet fuqi, jiena kont sorpriż u kienet bidlet l-ħajti. Di d-deċiżjoni kienet bidlet l-ħajti għax kien ifisser li ħammur id-dar, jiġifieri kont komdu naħdem day in day out, naħdem 12 sija, ġurnata, u l-ġurnata ta' wara nkun frank. U kienet ħajja perfetta. Il-mara taf meta ħammur id-dar, meta nistgħu nippjanaw xi ħaġa, meta ma nistgħux. U mbagħad
Xie 11 sena ilu kienu għalu li jisma. Għanna dal-ħsieb inti ux interessat jiena għax dejjem bdil kilba li nagħmel xi ħaġa differenti, anke jekk tkun xi ħaġa sfida diffiċli ħafna, għalu li titqara l-aħbarijiet mit-tnejn sal-ġimgħa. Ifisser li titmur id-dar fid-disa' u nofsa fil-għaxija kull jum. Jienet. U tidħol fl-10 11 ta' filgħodu x-xogħol. U jienet. Filgħodu sabiħa. Mbagħad jiena qed imma ħadd biddel ħajti, ħadd biddel ir-relazzjonijiet kollha tiegħi, ma nistax neqba' niltaqa' mal-ħbieb jew mmur xi fajfisajd jew hekk, daw ħanaqtaħħom għal dejjem. Jew sakemm iddum din l-avventura. Imma tien din ħadkun opportunità, ħadkun diffiċli, imma rrid nagħmel l-aħjar li nista' minnha. Ma rridx l-ewwel qaċċajt il-min kellu fiduċja li jiena nagħmilha u ma rridx iwaqqaċċajt lili. U bdejt nagħmilha. U bħajt namela kull jum konsistenti mitnej sal-ġimma ħlif metan sifer, jew metan kun bil-lif, jew ġifri li kienu ftit okkazjonijiet matul is-sena, li jem mitnej sal-ġimma sal-2018, kważi dal-2019, bħajt naqra l-aħbarijiet kull jum. Mux kien il-proċess, ġifri jinti jett tidħol l-xol x-11. Eżat, kont nidħol f-11 biex nikontribwixxi bħal ġurnalisti l-oħrajn għall-istejjer. Kont inġib l-istejjer, jiġifieri kont immur nirrapporta xi konferenza tal-aħbarijiet, kont immur naħdem fuq stejjer tiegħi. Jien kont nipprova nsib stejjer umani li nifoka fuqhom. Nifhem għamilt xogħol ġurnalistiku. Iva, jiġifieri naf għamilt waħda mill-aħħar li żgur baqgħet x'ismu li kien hemm dak l-allegat każ ta' raġel li daħal frazzetta wieħed San Ġirjan u allegatament kellu sess għamel is-sass. Dak jiena u dik ma ngħidlekx kif skoprejta, dik skoprejta dik l-istorja ġibta ara l-ġurnaliżmu. Ara mhux ġurnaliżmu, hemmhekk hemm element ġurnalistiku, hemmhekk fejn ngħid li kont ġurnalist, kont barbecue mal-ħbieb, smajt il xi ħadd jitkellmu kienu qrib tiegħi u xi ħadd qallu smajt li kien hemm wieħed mar mannaġġ u jien għamilt hekk. X'inhu? L-interess tela. X'inhu ġej moħħi qed tawgħu storja kbira. Salzet mir-rosa, what book? Daw qed jitkellmu fuq xi ħaġa din storja kbira rrid insegwiha. U dak beda jgħid beda jsaqsih x'inhu marlu mannaġġ. Mela, dak qatt tefalu l-kameras. U rawħ qabduħ fil-kameras li jidħollu ġolk ma' marfej għandu n-naċ, għallu n-naċ ma kienux qed jaġixxu normali. U mbagħad jiena bagħt dis-sentenza. Dakin is-sibt, barbecue hekk mal-ħbieb u xi qraba, jien moħħi infaqa il-ħadd stess bagħt il-pulizija, bagħt email uffiċjali lill-pulizija, staqsejthom jekk inxdaħlilhom rapport ta' allegat bestialità jew allegat każ ta' persuna li mar kella possibilment att sessuali ma l-annimali jew mannaġġ f'dal każ. Imma jien ma kontx naf fejn. U jiena kull mar ittinkun naf l-indirizz biex imur infittxu jiena is-sit tar-razzett biex nipprova nġib l-istorja minn għandu u l-verżjoni tiegħu għax inutli nirrapporta l-istorja mingħajr ma nkun naf. Fejn u min? U jien kont mort dak il-vantaġġ li tkun fuq it-televiżjoni għax mort fit-triq. Kellimt mekkanik ta' karozza, il-pulizija kienu qaluli iva kien hemm allegat każ li ġiet rrapportat fl-assa ta' San Ġirjan minn raġel li għandu razzett f'dak it-tal indirizz. Mela jien kelli ħiel fejn nista' mmur, kelli minn fejn nibda. Il-ħadd battilhom email il-pulizija, it-tnejn jew it-tlieta kienu jiġbuni. Xi 48 sija wara jew ma nafx kemm. Imma msomma jiena mort f'ditriq kien hemm mekkanik ta' karozza, aw tal-aħbarijiet, x'jabek law? Qed lu hawn xi wieħed għandu razzett bin-naċċ. Qed lu għax hekk hekk u hekk tagħmel li jidher jien. Owejju qal li. Qal li dak hemm, qalli dak ir-razzetta faċċata, qalli trid tidħol fis-sqaq hekk. U jiena dħalt, u bagħad nitkellem magħhom. Ma sit tan-naċ. Anzi, jgħat nikdeb. Dal-mekkanik tal-li kien joqgħod fl-istess triq, għalli ħantik il-mobile, ma tantx kien hemm GDPR hawnhekk. Għalli ħantik il-mobile tas-sit, għalli għax jaħdem f'xogħol differenti, ċempillu, kellimtu, qed lu
għawet lu kiti jena tlu ismet lu ekk ekk u ekk mu għalli u għalli ħatarani jem kwart uħra. Ġi, fetaħli, tħanna fejnnaċ, għamilna intervista, u mbagħad ovvjament Malta kollha bdiet titkellem fuq dal-każ. U ovvjament orawni l-filmati li kienu juru li vera raġel kien daħal illegalment fir-razzett tagħhom. Xorta ippruvat 100% li seħ dan l-att. Jien naħseb li sissa għaddew kważi sentej, ma naħsibx li għadu l-każ ma nafx għax imbagħad il-każ. Jiġifieri qabdu l-persuna. Il-persuna kienet inqabdet, kienet ġiet arrestata, kienet barranija. Imma ovvjament illum naħseb ara, illum ngħid li dik il-persuna kellha bżonn għajnuna. 100%. Għax ifhimni. Imment bħala ġurnalist. Imma din kienet storja, kienet storja rari, storja rari, ġifieri llum jekk tgħid li xi kultant insaqsi mistoqsijiet li nnifsi. Mhux fettilli imma il dak ir-raġel li ġie arrestat u hekk kien diġà ġie arrestat qabel għamilt l-istorja jiena, ġifieri mhux biss it-tortija jiġi arrestat. Imma dak ir-raġel mhux aħjar rajt kif kellu bżonn jiena tajnuna forsi. Il-ħaġa jiġi redikolat imma. Ix-xorti tajba li ma konniex xandarna ismu lan-nazzjonalità tiegħu, ġifieri jiena rispettajt żammejt il-privatezza kollha. Mbagħad il-qorti kienet iddeċidiet li l-każ jinstema' bil-magħluq. Ġifieri id-dettalji ma kienux ħarġu qatt. Imma kienet qajmet kbira xi mbagħad skoprejna li fil-liġi Maltija mhuwiex illegali li persuna tagħmel att sesswali ma' annimal. Ġifieri kien within his rights da li. Bestjalità jgħidulha. Bestjalità. Bestjalità. Titħajjarx, Joseph. Dafli mhux illegali. Imma msomma. Imma msomma. Mbagħad daw l-affarijiet kienu jagħmlu x-xogħol xogħol ta' ġurnalist eċitant immens. Imma mbagħad meta kont ikkontemplajt li ħanitlaq, jien kont għamilt kalkolu qed f'sena sħiħa kemm ikolli minnhom daw il-mumenti li nitlaqgħu neħaj hekk li vera nibda noħgost eċitat naħdem fuq storja bħal di. Laqas ikun hemm tlieta. Estra. Qed huwa jagħmel sens li nagħmilha għal żewġ okkażjonijiet tlieta fis-sena li verament noħu gost. Għax kif kont qed ngħidlek wara ammont ta' snin tagħmilha l-istess ħaġa, mbagħad bittiġi kif qed inti meta kont qed taħdem mal-gvern tiġi monotona bħal kull xogħol ieħor. U inti tagħmel xi ħaġa biex tagħmlu interessanti. Jien kont nipprova xi kultant, imma mbagħad hemm limiti ta' kemm tista' tagħmlu verament interessanti. X'ister memorabbli oħra, aħbarijiet memorabbli oħra, anka forsi kemm li emozzjonawk u kemm li ferħuk u tellgħu kuna ħaj li kellek twassal fl-aħbarijiet ta' tminja. Ta' tminja. Ta' sitta u ta' tminja. Ta' sitta u ta' tminja. Kemm li forsi kienu diffiċli biex twassal, għax forsi kienu gravi, jew li kienu xi ħaġa pożittiva li għadek tiftakar. Ħanżitt ma' di wkoll mistoqsi oħra, kellek x'ister qalulek tirrapportahomx għal raġunijiet jew personali jew politika jew ħabib ta' xi ħabib tal-PBS. Kaw ibda ftaġ. Ara, l-iktar li ġrat li ma jgħidu li ma nirrapportax, tista' tinsa ma' sorpriżi, ma l-iktar drabi li kelli jkolli pressjoni biex ma nirrapportax xi ħaġa stejjer tal-qorti. Jiġifieri xi ħadd li tressaq il-qorti u li jkolli pressjoni biex ma nsemmix ismu jew biex ma nirrapportawx il-każ. Bl-interess imma. L-interess ikun biex ma tħammiċ ir-reputazzjoni ta' dak li jkun għax il-moment li ħan semmi Joseph ta' 23 sena, 22 sena minħal ta' xin tressaq il-qorti fuq allegat każ ta' stupru daqshekk ħajjed Joseph minn dak il-moment imbidlet mill-lejla n-nar. Ma dan qed ngħidu għal ċekk kull poplu jew għat-tifel ta' pampalun. Kienet tiġri ovvjament iktar ma n-nies ikunu f'ċertu saf ta' soċjetà iktar jaħsbu li għandhom dritt li jiddetta huma x'għandu jixxandar fl-aħbarijiet. Mhux irreżistejta di? Mhux dejjem jien qatt ma kont f'kariga li stajt niddeċiedi. Jiena stajt nikkomunika lill-superjuri tiegħi u mbagħad kienet dejjem deċiżjoni tas-superjuri tiegħi li jiddeċiedu isma' dik il-ħaġa tiġi rrappurtata jew le. Konvint li s-superjuri tiegħi ġili kienu jgħalqu għajnejhom, ġili ma kienu jgħalqu għajnejhom. Imma. Naħseb fit-televixin hija mhux ħanajt normali. Hija normali, ma mhux hija ħażina. Mhux l-ideal. Jekk imxejt miegħek b'dak il-mod, ma kien irid nimxi bl-istess mod. Ma nistax inħares li jiġu.
għalhekk qed tilkom aktar kmieni li mhux vera li qatt ma nħarsu lejn wieġ ħadd, inħarsu lejn luċuħ. Xi kultant mingħajr ma nafu. Ikun qed jikdek b'hekk xi ħadd jgħid li jien ma nħares lejn wieġ ħadd. Aħna fl-istint tagħna jien għandi iktar grazzja miegħek milli ma kien. Jew jien għandi iktar. Ta' personali. Imma dan huwa l-istint uman. Jekk ħan inħibgħu li mhux vera, inkunu qed nidħlu bina nfusna. Il-bioloġija wara kollox. Il-bioloġija. Huwa stint. Ġifieri, u l-istess ħaġa meta nkun qed nikteb storja, din l-istorja interessatni li smajt xi ħadd li mar ma naġa. Jista' jkun li kont se nieħu l-istess interess li kieku smajt xi ħadd li m'għandux fejn jorqod, li mhux qed ilaħħaq mal-kera u qed isiba diffiċli qed jorqod f'karozza, kont se nieħu l-istess, kont se nidħol fiha bl-istess entużjażmu, kont se mmur l-għada nikteb lill-awtoritajiet jew il-minu responsabbli biex din persuna tingħata l-għajnuna, dawn huma deċiżjonijiet qed nitkellem fuq. Imma ma nafx hekk hux qed tifhem il-punt. Qed nifhem, naħseb titħares liha minn lenti. Il-gugu inti qed tiskrowlja. Iġifrina għax saħħa. Inti fuq x'ħa tafas. Eżatt. Tilfet il-kera, le, baba sinnarċ il-Madonna. Ekku, ekku. Rajta? Dak xogħolok imma fil-verità. Imma. Eżin inti jidi fuq il-kuxjenza. Dik il-persuna li għandix fejn torqod. Le, ma inti. Eżatt. Imma dik ma jistħoqilix l-istess enerġija li tfajt biex irrappurtajt b'mod daqshekk fil-verità sensazzjonali. Imma mbagħad inti tiġib il- Il-clicks, don't hate the player, hate the game, edu. Il-loba diki. Il-loba diki. Dik il-loba, tittilab diki. Na, tittilab diki il-loba. U għalek, u bati kunem ċertu moment, il-loba ma tistax taqpa dil-laba. Għasat. Laqwa aħbar forse li kellek twassal, u forse li ktar aħbar tan-niket, u jekk kienx diffiċli. Tipoġġi li kienem aħbar li waqt li qed tgħidha għandek il-karta quddiemek diffiċli biex twassala, kien hemm xi aħbar partikolari. Kull meta kien hemm mewt fi traċedja, jew anke mewt li ma kienx mistennija, jien kont inħossa jisa xi ħadd mill-familja tiegħi. Jien kont ngħid, issa jew għaxin esperjenzajt il-mewt first hand, imma kont ngħid, immaġina pereżempju jekk persuna mietet f'inċident ta' traffiku għad għandha 25-30 sena jew anke missier 40 sena, ngħid imsieken it-tfal il-mara tiegħu minn xi xed jgħaddu, minn xi xa jgħaddu. Allura kont nitfa' jien naħseb li dik forsi għamlet id-differenza kif ippruvajt nikkomunika l-aħbarijiet li jien ampoġġi lil innifsi minn flok dik il-persuna li qed tarani u ngħid kieku jiena qed nirċievi din l-aħbar. Min qed jgħaddieli, kif nixtieq li jikkomunikaħieli. Għandek responsabilità. Mingħajr ebda emozzjoni daqs li kieku miet ma miet ħadd. U jien kont ngħid, nimmaġinani jien qed id-dar qed nara t-televiżjoni qed nara l-aħbarijiet u ngħid ara kien hemm inċident u miet missier 40 sena li ħalla żewġ tfal warajh. Jien qalbi kien qed tinqafas u laqas bla klim tispiċċa. U dik kull darba li kien hemm traċedja kien qed tafsa ta' qalb kbira. U mbagħad forsi l-iktar sodisfazzjon kien pereżempju każ partikolari neqpa niftakar kien hemm traċedja li kienet seħħet innaxxar. F'Marzu tal-2008 meta kien hemm xi ħadd li kien qed jaħżen il-lob tan-nar b'mod illegali f'maħżen u jumej wara l-elezzjoni ġenerali kien ħadu n-nar daw u waqa' il-blokka tiegħu u l-blokka tal-ġirien. Madonna. U kienu mietu żewġ persuni. Foston persuna li ma kienitx involuta kienet fid-dar biswit u kont mort felu l-10 sena minn meta seħħ il-każ, id-dar li kienet iġġarfet riżultat ta' din l-isplużjoni kienet għadha taħt ipoteka, ġifieri inti ma setgħu la jibnu la jbeħħu d-dar, il-qorti kienet għadha kważi taħt il-kontroll tal-qorti. Wara li rrappurtajna din l-istorja, l-għada din l-ipoteka tneħħiet. U daw kellhom żewġ tfajliet li riedu jibnulhom kif jagħmel kull ġenitur jekk ikollu permess jibni sular jew żewġ sulari biex itihom lill-uliedu kif jagħmel kulħadd jekk ikun iħobb il-uliedu, u daw ma setgħu x'jagħmluha. Intortament, għax daw id-dar tagħhom kienet twaqqet
fl-isplużjoni li seħħet 10 snin ilu, riżultat ta' dik l-istorja, l-għada, dik l-ipoteka tneħħiet, u kienu batuli messaġġ, grazzi għax bis-saħħa ta' dak ir-rapport, jien nista' nibni jew inbiħħ id-dar tiegħi. Vera element ta' soddisfazzjoni wkoll. Soddisfazzjoni kbir. Meta tmissi l-ħajjiet tan-nies, u għalija dan qed inżjib eżempju żgħir, imma eżempju ta' xi ħadd li jien naf ikun għamel xi ħaġa straordinarja bħajtu li inti qed tikkomunika lin-nies għalija dak l-ikbar soddisfazzjon li jiena rrappurtajt jew urejt lin-nies li jisma' fis-soċjetà tagħna għandna nies tajbin, għandna nies li qed jagħmlu eġubijiet kbar li aħna laqas nafu. U l-fatt li jinkelli dik il-saħħa jew kelli dik il-pjattaforma fejn istanu rieħ, jisni mort fil-pjazza tar-raħal u rejt li l-kulħadd li jisma' hawn istajbin fis-soċjetà tagħna dik kienet xi ħaġa ta' soddisfazzjoni inkredibbli. Sabiħ messaġġi barra wkoll. Sabiħ, sabiħ. U kull darba li t-tim nazzjonali Malti ta' kull sport jew xi atleta Malti jagħmel xi suċċess barra dak il-lors tiegħi. Dill-istorja speċjalment tal-ipoteka laqtitni. Għax hawn ħafna problemi jekk u l-fatt li forsi ma jkunx hemm rapportaġġ fuqhom ma ssirx dil-ħadd. U dik hija s-saħħa tal-medja. Jiġifieri l-medja mhux kollox ħażin, il-medja tista' tqanqal affarijiet li jkunu ilhom riqdin bħal dal-każ 10 snin. Jiġifieri da dil-familja niftakar kienu għadhom minn dal-kalvarju kollu li filli marru għax-xogħol, filli marru wara u jsibu d-dar imwaqqa. U mbagħad mhux talli d-dar imwaqqa u mbagħad b'ħafna terturi kellhom jerġgħu jibnuha. Imma tal-li ma setaw xibieħu għaddar, ma setaw jamlu xej, laqqas itellaw solari uħor, kif kellhom dritt li jamlu. U dawnu mawħut mill-inġustizzji li hemm madwarna u li aħna nnadmi li nirrapportawhom u li nitkellmu fuqhom. Bħala, ovvjament kellimna forsi m'intix ġurnalist ġurnalist, però hija forsi branka tal-ġurnaliżmu jew ġieli jagħmel xogħol ġurnalistiku. Bħal din kienet xogħol ġurnalistiku. Eżatt, allura nixtieq nsaqsik, ma stax ma saqsijx. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek għall-qtil ta' Defni Caruana Galizja? U r-reazzjoni tiegħek mhux għall-qtil, għax ovvjament mhux ikollok reazzjoni tajba. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek bħala forsi ġurnalist u x'taħseb li kien l-impatt ta' dak l-event fuq il-ġurnalisti f'Malta? Fuq l-approach li għandhom jieħdu u fuq l-approach li jieħdu fir-realtà. Ari jekk irid inkun onest miegħek u magħkom. Kif inqatt li Defni jiena Defni kienet ġurnalista. U jien naħseb minn hemm irrealizzajt li jien kont reporter. Fejn Defni jien kont xej. Jiena. Veru mhux li xej ta' minn tiex. Le, le, stil ta' issa l-istil kien differenti. Jiena jien forsi anke fuq il-pjattaforma u l-medium li għażilt, forsi ma stajtx inkun bħal Defni u qatt ma stajt inkun Defni għax Defni għandha ħiliet li jiena laqas. Kella ħiliet naturali li twildet bihom u li kienet għarfet li tista' tużhom għal ġid tas-soċjetà jew għal ġid tal-ġid tas-soċjetà fl-aħħar mill-aħħar. Taqbel jew ma taqbilx tirrispetta li. Tirrispetta li għamlet affarijiet li b'xi mod kienet tagħmilhom għal ġid tas-soċjetà fis-sens għal ġid tas-soċjetà li jekk hemm xi ħaġa ħażina abbużiva li qed tiġri u qiegħed tirrapporta dwarha. Dak huwa d-dmir ta' kull min huwa ġurnalist ta' veru. U di għażlet li tagħmlu. Weħida. Issa jien kont ma kontx waħdi, jien kont parti minn istituzzjoni. U jien għamilta dik id-deċiżjoni li nkun parti minn dik l-istituzzjoni, allura jien ma nistax nitħassel li l-nifsi u ngħid li jisma' ma jien għamil dik id-deċiżjoni, stajt inkun waħdi u nkun Defni. Ma għamiltix dik id-deċiżjoni. Ma kellix dak il-kuraġġ, u m'għandix dak il-kuraġġ, u m'għandix dak il-gazz li nagħmlu. U Defni kellha. Triq differenti. Dik dak il-kuraġġ, dik id-deċiżjoni ta' Defni u nies bħala li jagħmluha jien nagħmilhom bla dubju ta' xejn. U meta naqgħad li Defni jiena niftakarni jumejn wara flimkien ma' kull min jirrapporta, kull min isejjaħ lilu nnifsu ġurnalist f'Malta konna ltqajna l-belt għamilna dimostrazzjoni, kulħadd kien ingħaqad, jien ma niftakarni x'okkażjoni oħra kemm domt fil-ġurnaliżmu fil-medja b'mod dirett li naqadna flimkien li kollha kemm aħna konna l-belt u mxejna jien niftakarni jien ma nibżax. Imma fil-verità jekk irid inkun onest miegħi nnifsi jien nibża. Jien nibża. Kieku ma nibżax, kieku kont bħal Defni. Imma jien għamilt għażla li ma nkunx bħal Defni. U naħseb li hawn ħafna li
konvenjentement jamlu għamlu dik l-għażla u mhumiex defni u ma jridux ikunu defni għax jista' jkolli meta jagħmlu l-kalkoli. Ma tistax fihom tort. Ħajjitilfu ħafna iktar. Imma ma jistax ma jkollniex, imma ma jistax ma jkollniex soċjetà mingħajr nies bħal defni. Jiġifieri f'kull pajjiż dejjem ikollhom dak ix-xi ħadd. Li għal-ġejt tal-istess, għal-ġejt tagħna stess. Li jkun hemm xi ħadd li jiġbidlek l-attenzjoni fuq xi ħaġa, fil-ħajja xi kultant taqbad direzzjoni, u jekk xi ħadd jiġbidlek ftit widnejk li hija l-medja, il-ġurnaliżmu ta' veru, jiġbidlek ftit widnejk isma', jista' jkun li dik mhux qed tagħmilha tajba. Inti teqbad dej su xejn mhu xejn. Kollox mal-kunċett ta' checks and balances, li inti għandek ċertu affarijiet, ċertu istituzzjonijiet li jisma' dik qed tara li inti tagħmel kollox sew, imma inti inti minnek qed tara li istituzzjoni oħra tagħmel kollox sew. Divri punta mechanics li jaħdmu ġil ma jaħdmux. Imma għandek bżonn ikollok dik ix-xewka fis-sorm. Hemm bżonn ħalli tħossha u qabel ma taġixxi. Qabel ma taġixxi taħsibha darbtejn tgħid għax da għajn ngħidu l-verità. Jien eżempju l-politika toġobni sewwa. Mhux il-politika Maltija neċessarjament, imma l-politika in general sabiħa sewwa. Kieku inti bħala uman, bħala uman qed ngħidu sew issa, qajn ngħidu bħala bniedem. Qajn ngħidu mommok missierek sewwa l-ġenituri. Jekk qabel ma tagħmel ħaġa jew tagħmel ħaġa, issa qajn ngħidu qabel ma tagħmel ma taħsibx, jekk ħanamilha ħajkun hemm konsegwenzi, mela ħatagħmilha. Għax ma taħsibix, ma taħsibx fil-konsegwenzi. Jekk wara li tagħmilha ma jkollokx dik il-konsegwenza, issa qed ngħidu ġenituri mela jkollok konsegwenza li jisma' m'intix ħa toħroġ għandek kastik. Mela ħadd titgħallem minnha jekk għandek il-kastik, mhux ħadd titgħallem minnha jekk m'għandekx kastik. L-istess fil-politika. Jekk inti m'għandekx dik il-persuna li fil-kastana kienet defni. Li jekk ħa tagħmel faul b'xi mod di ħassir taf u b'xi mod ħadd benġlek sewwa. Ah le. Għax irid ikun hemm dan il-livell ta' skrutinju dan l-arbil li inti jekk ħa tagħmel azzjoni, jekk ħa tagħmel xi ħaġa, trid tagħmilha tajba. U taħseb li naqas però minn dak in-nas? Ma nafx. Naħseb li b'xi mod kien hemm furur li jisma' ejja nippruvaw imma bħal kull ħaġa oħra dak l-entużjażmu jew dik l-enerġija li kien hemm fil-bidu naħseb di tnejn ftit li huwa ħażin. Tajjeb tittejdlu tajjeb, il-ħażin tittejdlu ħażin. Għax jista' jkun li hemm iktar nies li jqogħdu lura xejdu isma' għaliex jekk is-soċjetà l-maġġoranza tas-soċjetà ma jinteressajiex. Jista' jkun ikun hemm inħallu l-kurrenti tal-soċjetà jinfluwenzawna, jirkbuna u jiggwidawna fid-deċiżjonijiet li nkunu qed nieħdu. Li huwa ħażin. Ma rridx imwafqek, ma naf li għandek elektura f'dawba. Ejja. Ekku, għandi date mal-kunjatu. Naħseb għandhom nistgħu nikkonkludu hawnhekk, closing remarks. Seta l-ġejġ taħseb fuq il-Liquidated podcast l għennek. Ħadgost, kważi ma mistajniex ma' ħafna affarijiet. Naħseb kju stajn għamlu sati oħra easily. Imma naħseb kif Demicoli part 2 tkun irridu kien nisa. Ħafna. Ġibna reaction time meta. Le ma nafx imma. Asir sfortunatament ma. Short and sweet. Ħadgost magħhom. Għax ġenwinament naħseb li qed tagħmlu xi ħaġa verajja pożittiva. Mhux għax ngħidilkom hekk għax studentuni. Pjaċir li ġejt, imma naħseb li hekk li jkun hemm diskussjonijiet franki li inti tista' se jista' jkun li kont franki żejjed illum. Imma xi kultant hekk għandu jkun, tipo hekk irid ngħid in-nies li għedna fil-bidu. Li titkun kemm jista' jkun awtentiku naturali. Il-ħażin titgħidlu ħażin, it-tajjeb titgħidlu tajjeb. Proset Keith. Thank you. Grazzi lilkom. Grazzi l-sponsors tagħna, sebu l-links kollha fid-description. Narawkom fl-episodju li jmiss Don't Get Liquidated. Don't Get Liquidated. Liquidated podcast. Stata għal-lejla. Liquidated!